Il-Gvern Laburista nefaq mal-40,000 euro għaċ-ċeremonja pompuża tax-xahar li għadda fejn ittieħdu ritratti u filmati tal-ftuħ ta' biċċa mill-flyover tal-Marsa. Dan ħareġ minn mistoqsija parlamentari li għamel id-deputat nazzjonalista Karel Aquilina fejn saqsa kemm ġiet tiswa din iċ-ċerimonja bil-Ministru tat-Toroq Ian Borg isemmi iċ-ċifra ta' 40,000 euro. Dakinhar kienet intramat tinda kbira u pjattaforma apposta li fuqha ntlaqgħu il-mistiedna. Kien hemm ukoll monitors kbar, numru ta' kameras u anki fotografi sabiex iċ-ċerimonja tixxandar dirett fuq l-internet, dan kollu għal anqas minn sija. Iċ-ċerimonja kienet saret fl-20 ta' Settembru li għadda u fija ħadu sehem anki numru ta' vetturi antiki. Saru wkoll diskorsi mill-Prim Ministru Joseph Muscat u anki minn Ian Borg innifsu. Intant għal-mistoqsija separata, il-Ministru Owen Bonnici qal li l-attività ma swit xejn għal PBS għaliex kienet qed tiġi trasmessa fuq YouTube minn Infrastructure Malta. Li ma qalx il-Ministru Bonnici hu li anke biex issir sempliċi xandira online dan xorta jinvolvi spiża fiha innifisha.